Aktar reazzjonijiet pożittivi għal ħatra ta' Mary Louise Colejro Prega bħala d-disa President ta' Malta, kif ukoll it-tieni President mara wara Agata Barbara aktar minn 30 sena ilu. One News tkellem ma' Lara Dimitrijevic mill-Fondazzjoni ta' Drittijiet tan-Nisa fejn qalet li tinsab sodisfatta b'din l-għażla, kif ukoll taħseb li ser tkun pedament sod għal dan il-qasam. Ta' benefiċċju enormi għal ħafna nisa għaliex l-Onorevoli Mary Louise Colejro dejjem ħadmet ħafna għal proxmu, naħseb jina nilqab sodisfazzjon kbir il-nomina tagħha bħala President tal-Repubblika fil-waqt li l-ħatra tagħha bħala mara huwa diġà sinifikattiv ferm fih innifsu nawgura il-Presidenza tagħha tkompli tissaħħaħ il-ħidma favur l-ugwaljanza fost is-sessi, b'mod partikolari li tissokta l-ġried kontra l-abbuż, violenza domestika, prostituzzjoni u l-isfruttament tan-nisa. U naħseb li se jkun pedament sot għal kollaborazzjoni f'dan il-qasam. Mary Gersh li f'isem il-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa esprimiet is-sodisfazzjon tagħha b'din l-għażla u qalet il-kwalitajiet tajbin li għandha bħala mara ser tkun qed iġġorhom magħha fil-Presidenza. Aħna bħala Kunsill Nazzjonali tan-Nisa għadna pjaċir ħafna meta smajna illi Mary Louise Colejro Prega se tilħaq President. Ħadna gost għaliex hija mara kapaċissima, mara li għandha is-soċjala l-qalba ħafna u issa se tkun President ukoll. U nafu li dan se ġorru magħha wkoll fil-Presidenza. Lorraine Spiteri mill-Organizzazzjoni tal-Konfederazzjoni tan-Nisa esprimit is-sodisfazzjon tagħha fil-waqt li qalet li Mary Louise Colejro Prega se tkun ta' aspirazzjoni għal ħafna nisa. Aħna konna qed nistennew bil-ħerqa u nisperaw li l-għażla tal-Presidenza kienet tkun ta' mara. U mhux għax mara, imma għax tkun mara kapaċi u anke li tkun timmerita din il-kariga. Aħna nafu li nisa Maltin kapaċi għandna u għandna ħafna. Nawguraw lil Dr. Colejro Prega u żgur li se tkun ta' mudell mill-aqwa għan-nisa Maltin.